Ġejt majjat fl-ansa tal-Pulizija tal-Ħamrun u lanaf l-persuna għamlet li r-rapport, lanaf jekk sejres un il-qorti u lanqas xakużien fil-konfront tiegħi għajr għal fatt li tħalt fuq l-adba tal-binja tax-Xandir tal-Istat. Sosna dan il-President tal-Aqda Repubblika Roberta Aquilina 3 wara nofsinhar meta, kumpanjat mill-Avukat Teris Komodini Kakija, kien manjat mill-Pulizija biex isir l-interrogatorju wara li ftit tal-jemilu Repubblika wetqet azzjoni ta' protesta fid-daħla tal-PBS. Irrifjutaw li għatuni kopja tar-rapport illi il-PBS għamlu fil-konfront tiegħi u għaluli wkoll li għadhom ma ddeċidewx jekk iresqunix il-qorti jew le u rrifjutaw li jgħiduli wkoll dwar li ma reati qegħdin jikkunsidraw, qegħdin janalizzaw ir-rapport li sar kontra tiegħi mill-PBS. U insista illi l-ebda azzjoni intimidatorja mi se xekkel il-ħidma li qiegħda tagħmel l-Aqda Repubblika fil-waqt li saħaq li l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Caffa qed ikun dajjef mal-kbar u jibes maċ-ċittadin u mas-soċjetà ċivili. Jiena stqarrejt illi jiena nikkonsidra ir-rapport li l-PBS għamel kontrija u d-deċiżjoni tal-Korp tal-Pulizija sussegwenti sabiex tordnali biex niġi hawnhekk biex inkun interrogat bħala qatt ta' intimidazzjoni mill-Istat Malti u bħala teddida għad-drittijiet fundamentali tiegħi ta' l-espressjoni ħilsa u ta' assoċjazzjoni. Ngħid minn issa li jiena bl-ebda mod min se naqa' dal-lat ta' bullying tal-Kummissarju tal-Pulizija u taċ-Chairperson tal-PBS Mark Sammut. L-Avukat Teris Komodini Kakija insistiet li din hija teddida ċara fuq il-parteċipazzjoni pubblika u minflok il-Pulizija qed jieħdu passi fil-konfront ta' min qed imexxi l-PBS qed jieħduha fil-konfront ta' min ipprotesta bid-dritt. Dak li qed jiġri fil-pajjiż jindika b'mod ċar speċjalment dak li ġara llum l-istat tad-demokrazija kemm tnawwar f'dan il-pajjiż. Ġifri hawnhekk għandna il-medja tal-istat. Flok tiġi tingħaqad magħkom tirrapporta dak li qed isir ħażin fl-istat, dak li qed isir ħażin f'dan il-pajjiż, tinstiga dak li aħna nikkonsidraw a chilling effect on public participation. Mistoqsi minn Net News dwar il-fatt li Roberta Bela qed ikun akkużat li instiga l-anarkija Aquilina saħaq li l-Prim Ministru spiċċa daru mal-ħajt. Prim Ministru Roberta Bela ilu li qabes il-linja tad-deċenza, però issa għandu problema politika li ma jistax jikkontrolla il-kabinet u l-grupp parlamentari tiegħu. U qudiem din is-sitwazzjoni qiegħed jafas idejh minflok kontra min kiser il-liġi, kontra ministri tiegħu illi ħadmu sistemi, skemi kriminali, minflok qiegħed idawwar l-istituzzjonijiet tal-Istat kontra f'dal każ kontra tiegħi. Aktar kmieni, il-President ta' Repubblika talab lill pulizija sabiex tieħu azzjoni kontra ċ-Chairperson tal-PBS innifsu, Mark Sammut, għaliex kienu fost ħafna oħrajn li jinsab implikat fl-iskandlu tal-liċenzji tas-sewqan fejn minkejja li Clint Mansueto kienet jgħidlu li ma jistgħux jibqgħu sejrin hekk u kien baqa' jinsisti li jinqeda f'temp ta' siegħa. Dan huwa il-persuna li qed imexxi il-PBS illum. Persuna maqbuda fl-iskandlu tal-liċenzji tas-sewqan. Persuna li taħt it-tmexxija tiegħu il-PBS għatel id-diskussjoni li huwa obbligat li jagħmel. Persuna li taħt it-tmexxija tiegħu il-PBS qed tiċċensura il-vuċijiet kritiċi tal-Gvern. Għalija huwa ċar il-pożizzjoni ta' Mark Sammut bħala Chairman tal-PBS ma dixtenibbli u għandu min fih jirriżenja jew jitkeċċa. Aquilina spjega wkoll li minkejja li l-Pulizija sejħulu l-assa huwa kien miċħut li jingħata kopja tar-rapport li sar dwaru għaliex taw biss dokument li fil-maġġor parti tiegħu kien ingassat għal kollox. Intant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal messaġġ ta' solidarjetà fil-konfront ta' Robert Aquilina fejn insista li tmexxija tal-PBS trid tarresta lil min ma jaqbilx magħha u stqar li dan it-tip ta' bullying mhux aċċettabbli. Wa kompla li dan kollu huwa sinjal ċar illi Roberta Bela jinsab fi stat ta' paniku bil-Kummissarju tal-Pulizija lest li uża l-poter tiegħu biex jagħmel sarinma maħal min jikkritika li tmexxija ta' Bela minflok jarresta dawk illi xaħmu u xaħmu.